ta' xwejħa li tgħix fil-bosk ta' dira, ta' raġel xwejjaħ, ta' biċċa ħobs, ta' kelb, ambulanza. U ma daw it-temi prinċipali naraw fil-ktib tagħna llum li jismu X-xwejħa tal-bosk miktub minn Christine Grek. Ejja ħalli nibdew fl-imkien. Darba waħda kien hemm mara, kienet anzjana, xara kien dejjem imħabbel imma miġbur. Kien qisu melħ mal-bżar, kellu aktar melħ mill-bżar. Ir-rigi fuq ħaddejha kienu fondi, idea kollha mkemxin. Kwal u ħwejjiġa mhux daqshekk kien daf. Kienet tilbeż żarbun ta' xi raġel mingħajr lazz ma jinqafilx. Min kienet ġabitu dak iż-żarbun? Ejjew law tħarsux liha dik saħħara. Hekk kienu jgħidu xi nies biex liha u lidhom ma jaqblux. Imma kif saret hekk din il-mara? Naħseb xi darba kellha ġenituri, tajt kellha ħuta wkoll, u raġel qal tajt ma kellix. Min ġotija fir-raħal wieħed raġel xwejjaħ iktar minna kien jixħed biċċa ħobs lil dilha. Biċċa żgħira kemm titrejja imma friska. Kien jgħidilha biex ma tistrieħx mal-ħajt u tmur tiekol ftit il-bogħod. Min kien raġel? Ix-xwejħa kienet kuntenta kienet tieħu magħha dik il-biċċa ħobs ġol-bosk. Kienet poġġi qrib l-ar fejn kienet tirgħod fuq biċċtej kartun, imma qabel kienet tmur fejn innixxija minn ġol-blat. Għażiża n-nixxija tiegħi, lidi u wiċċi qabel niekol biċċa ħobs. Tajt vera kienet kellima dik in-nixxija. Tista' kienet twieġeb in-nixxija. Kif tkun lesta, ejja, ixrob u għejdli ftit xrajt u x'qalu fir-raħal illum. Iva, hekk nagħmel ħabiba tiegħi. Il-bosk kien imżejjen b'natura ta' ġmiel li ma bħalu. Il-wien ta' aħdar wieħed mhux bħal ieħor, peprin, leblieba roża u bajda, blanzuni sofor u kull xorta ta' fjuri. Il-ħaxix kien jixxeblek minn siġra l-oħra, xortiera miġmuha minn nofs. Blat, ġebel, bebbux, nemel, nanna koli, frifed, zunzan, mal-lejl, familja ta' nifed. Ix-xwejħa kienet tiekol il-ħobż gidma, b'kull gidma żgħira daqs dik ta' tifla. U bekk kienet iddum tiekol. Ħdejha kien jiġi kelb bajnejh lewża, bsuf sabiħ u folt, u b'dembu oħxon sabiħ ferm. Ejja, kull biċċa ħobs miegħi kienet tgħidlu. U waqt li kienet tkun lesta biex tagħtih farka, kien jgħidilha: Kul, mara, kul, illum batfenek selvaġġ u ġie wisq m'għandix. Imma tajt vera kien ikellima dak il-kelb jista' jkun. Kienet dejjem titlob għal dak ir-raġel li kien jagħtiha l-ħobs. Kienet tirringrazzja lill-Alla ta' dak kollu li ta'. Titlob għal min keċċija u għalila saħħara. Imma min kien li ħallija waħida bla dar għamlilha ħajjita infern? Int qalbek tal-rizq, kien jgħidilha l-kelb. Nofs kelma trid tgħidli u naħtfu min griżmejh bin-nejbit tiegħi. Imma jgħid hekk għal dak ir-raġel li kien jagħtiha l-ħobs. Forsi kienu li għamlilha ħajjita infern, tajt vera kien jgħid hekk il-kelb. Iqaf kienet wieġbu xwejħa, ma tafx inti tgħid. Kif tiekol kienet tmur fejn in-nixxija. Inti ħelwin illum nixxija, ħallewni nkellem l-tfal tagħhom u waqfu jkellmuni. Ir-raġel li jagħtini l-ħobs qalli biex nieklu hemmhekk. Jiena kont moħħi biex niġi lura hawn, ħdejk, qaltilha xwejħa. Ix-xwejħa komplit tirrakkonta lin-nixxija kif kienet il-ġurnata tagħha. Meta rawn in-nies taf x'qalu, qalu ara kemm ħelwa ġiet ix-xwejħa. Ixrob issa u mur qed nieħu gost li n-nies tar-raħal bdew jħobbuk. Tajtek kienet tgħid in-nixxija, tajt vera kienet kellima. Xwejħa kienet tajt li n-nixxija kienet taf kollox għax li l-ma tagħha kien jasal sar-raħal, kienet tisma' u kienet tara
u xwejha ma kienx għaliex in-nixxija kienet tistaqsija meta kienet diġà taf kollox. Ix-xwejħa dejjem kienet tajt dak li kienet tixtieq li jseħħ ta' ejja ngħiduha kif inhi, kulħadd trid li jkun maħbub mhux vera. Il-kelb kien fidil, dejjem kien iresqilha ħafna weraq u jgħidilha biex tistrieħ. Kien idur sewwa ma' żaqqa jżommha sħuna u jipproteġġuha minn kull periklu. Almenu tħoss ix-xwejħa. Grazzi Mulej, għaddit ġurnata oħra, issa ħsibi f'dan il-lejl kienet ittenni kuljum. Darba waħda kien lejl kisaħ ħafna, ix-xwejħa nġazzat, l-uġieħ li kella kien kiefer. Le, ma setgħetx tqum u tmur. Mara, qal il-kelb waqt li beda jilaq bil-sienu wiċċa kollu. Imma kollu għal xejn. Qed ngħidlek. Imma xwejħa ma setgħetx, kellha d-deni qawwi ta' żiemel u kellha bżonn tabib. Ix-xwejħa bdiet taħseb li kienet qed tagħmel xi seħer u kienet qed ixxarrabha biex iżommha friska u bekk id-deni ma jaħqarix. Kien għadu kmieni ferm, bekk il-kelb ipprova jersaq inkiss lejn ir-raħal. In-nies lanqas lil dak il-povru kelb ma kienu jħobbu ħadd ma ta' kasu. Mar id-dar ta' dak ir-raġel li kien jagħtiha l-ħobs u beda jigref fil-bib ta' barra biex jiftaħlu. Ir-raġel bħal donnunduna li ħaġa, fetaħ il-bib u hekk kif ra lill-kelb induna li x-xwejħa kien ġrala xi ħaġa. Libes malajr u bew mal-bosk. Hemm sab li xwejħa kienet mitlufa minn sensija. Marija, x'għandek? Il-laħwa kemm għandek deni? Kuraċ, ħanieħdok id-dar u nġiblek tabib, Marija, Mela dan ir-raġel kien jafa lil din il-maranka bisimha sejħa Marija. Mela hawnhekk l-affarijiet qed jieħdu xejra oħra, xejra iktar misterjuża. Min kien dan ir-raġel? Min kienet Marija? Għaliex kien abbanduna b'dan il-ħin? Jiena ħankompli naqra, jien sa frattant ħanħallikom u narakom id-darba li ġejja. Inselmilkom.